F'reklam ippubblikat fil-gazzetti tal-lum il-ħadd l-Air Malta ddeskrivit iż-żminijiet li għaddejja minnhom bħalissa bħala eċitanti ħafna. Dan ir-reklam kien ippubblikat l-għada li l-istess Air Malta ħabbret li fl-istess ħin li se tkun qed tnaqqas mijiet ta' ħaddiema se ddaħħal numru ġodda ta' ħaddiema minn barra. Fil-fatt, mal-240 impjegat diġà telqu minn mal-Air Malta u sa Ġunju li ġej se jkunu telqu aktar minn 440 impjegat ieħor. Il-proċess ta' tnaqqis tal-impjegati se jkompli għaddej sal-aħħar ta' din is-sena. Fil-istess ħin mill-inqas 21 pożizzjoni ġdida fl-Air Malta se tiġi offruta lil nies barra l-kumpanija għaliex intqal li nstab li ċerti ħiliet ma kinux preżenti fil-linja nazzjonali tal-ajru. B'rabta ma' dan f'reklam fil-gazzetti tal-ħadd kienu pubblikati dettalji dwar 9 pożizzjonijiet partikolari li għalihom l-Air Malta se timpjega nies minn barra l-kumpanija. Minn dan ir-reklam jirriżulta li fost il-ħiliet li sal-lum ma kinux preżenti fil-linja nazzjonali tal-ajru hemm fost oħrajn dawk ta' Chief Information Officer, espert dwar is-saħħa u s-sigurtà, Cargo Sales and Marketing Executive u Management Accounting Executive. Għal numru ta' pożizzjoni ġodda minn fost dawk reklamati għal nies minn barra l-kumpanija, l-Air Malta qed titlob li min japplika irid ikollu minimu ta' 3 snin esperjenza ta' xogħol mal-linja tal-ajru.